Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li ebda tixwix ma se jwaqqaf mill-progress li qal li jrid il-poplu f'attività politika l-erba' filgħaxija fir-Rialto f'Bormla. Il-mexxej Laburista elenka dawk li fisser is-suċċessi tal-Moviment Laburista qal li dan il-moviment jemmen fil-progress, fis-suċċess u f'dak li huwa tajjeb minkejja l-attakki u l-biża'. Qal il-Partit Nazzjonalista jista' jxewwex kemm irid imma wara l-fema li ebda tixwix u ebda establishment ma hu se jwaqqaf il-progress tal-poplu. U qal il-Gvern Laburista olla l-paga minima bl-aktar ammont fl-istorja kif olla Children's Allowance bl-aktar ammont fl-istorja. Pajjiżna, fakkar Dr. Abela, huwa l-unika wieħed fl-Ewropa fejn l-enerġija moliċ b'ċenteżmu u l-pensjonijiet olew bl-aktar ammont fl-istorja. Il-Prim Ministru mexxej Laburista qal li llum pajjiżna huwa b'saħħtu u għandu l-aqwa ekonomija fl-Ewropa kif iċċertifikata mill-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali. Dr. Abela qal li se ngħidu l-Partit Laburista wiegħed 700 miljun euro fi spazju ħodor u llum sentejn wara il-Gvern marant il-poplu b'ħondoq ir-rumin salvat u bi proċess li artijiet li kienu se jinbnew minflok se jsiru ġonna u spazji pubbliċi riġenerati. B'kuntrast ir-rimarka Dr. Abela, Gvern Nazzjonalista għadda ard daqs istiġġiewi għall-iżvilupp. Il-Prim Ministru mexxej Laburista semma kif Gvern Laburista introduċa miżura ta' 1,000 euro fis-sena għal first time buyers u l-ħlas li se jkun qed jintbagħat bħala inċentiva lil min jibgħat lil uliedu fl-edukazzjoni postsekondarja. U fakkar li bħallum xahar se jkun hemm il-jum tal-għażla, ġurnata fejn il-poplu se jiddeċidi rridni jibqgħux fideh jew morrux fidejn min jipprova jimminaħ meta l-affarijiet ma jkunux favorih. Qal li din se tkun ġurnata importanti għax il-poplu se jiddeċidi x'futur irid tal-pajjiżu. Qal li n-nies għandhom jistaqsu lilhom infushom jekk sissa matul din il-kampanja il-Partit Nazzjonalista tkellimx darba dwar se jagħmel għal ġid tan-nies.